B'investiment ta' 3 miljun euro it-Żurriq tqabbad ma' sistema ta' drenaġġ ta' Żurriq għall-ewwel darba fl-istorja. Qabel is-sistema kienet tiddependi fuq fosos privati għal residenti u n-negozji u bekk it-tlestija ta' dan ix-xogħol wassal għal titjib sinifikanti fis-saħħa pubblika u l-ambjent fiż-żona. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Xilja spjega x-xogħol li sar bħala parti minn dan il-proġett. Proġett li kien jinvolvi tqejjid ta' kejbis tal-elettriku, bini ta' pumping station ta' dranaġġ, tibdil tas servizzi tal-ilma kollha biex illum il-ġurnata issa wet iż-Żurriq għandha s-servizzi tal-ilma u dranaġġ ġodda għall-ewwel darba fis-sura tagħha. Min-naħa tagħha l-Ministru Mirjam Dalli esprimiet l-apprezzament tagħha lejn dawk kollha li jagħmlu dan il-proġett illi twettaq fi żmien miftiem. Lestejna dan il-proġett fi żmien rekord u żammejna mal-kelma li tajna li dan il-proġett ikun lest qabel ma jibda l-istaġun tas-sajf. U għalija huwa ta' sodisfazzjon li qed nara li issa wiet iż-Żurriq imqabbad mas-sistema ta' drenaġġ man-netwerk ġenerali ta' drenaġġ li din is-sistema diġà qed taħdem.